Waqt li għamel stqarrija ministerjali fil-Parlament l-4 filgħaxija, il-Prim Ministru Robert Abela ta' rendikont tal-aħħar żviluppi dwar il-kwistjoni tal-bastiment Conscience, is-summit tal-IPC li attenda f'Tirana l-Albanija u żjara uffiċjali li kellu fil-Ġordan. Dwar il-Conscience li trakka fibħra l-barra mit-territorju Malti, il-Prim Ministru spjega li din il-kwistjoni issa hi magħluqa b'mod definittiv. U tenna li matul 17-il jum is-sitwazzjoni bdiet tinbidel minn ħin għal ieħor, però issa ġiet riżolta. Dan wara li fit-2 ta' Mejju li għadda l-bastiment li jforma parti minn kampanja kontra l-eluq tal-medda ta' Gaza fil-konflitt tal-Lvant Nofsani spiċċa f'diffikultajiet il-barra mill-lebħra territorjali Maltin wara nirien li ħakmu il-poppa tiegħu. Dr. Abela spjega li għas-sigurtà taċ-ċittadini Maltin u Għawċin, il-Gvern mill-bidu kien deċiżiv li dan il-bastiment mingħajr bandiera ma jitħallix jidħol f'pajjiżna. Sur President, ir-realtà turik ukoll li kien hemm irrewwaħ pressjoni biex nieħdu pożizzjonijiet differenti li setgħu ikkompromettew is-sigurtà ta' pajjiżna iżda aħna konna ċari u sodi favur l-ewwel u qabel kollox pajjiżna. Minn hawn nirringrazzja lil kull min ħadem qatih biex din is-sitwazzjoni issa ġiet riżolta b'mod definittiv. U spjega l-eżitu ta' xġara matul dawk il-jiem kemm għan-nies li kienu abbord il-bastiment u anke għall-bastiment innifsu. Fil-fatt l-esperti tekniċi jridu jaraw li l-kundizzjonijiet tat-temp ikunu jippermettu biex dan jiġi rmunkat f'port f'pajjiż ieħor u jsiru t-tiswijiet neċessarji. Il-Prim Ministru tenna li dan sar bis-saħħa ta' relazzjoni tajba u b'saħħitha bejn Malta u Turkija u sostna kif dan il-Gvern żamm kuntatt kostanti mal-Ambaxxatur Palestinjan f'pajjiżna u kien kompletament favur il-pożizzjoni li ħall-Gvern għall-interess tal-pajjiż. Sa dan it-tant il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar is-Summit tal-Komunità Politika Ewropea li sar fl-Albanija għal kif hawnhekk iffirmaw dikjarazzjoni dwar l-għajnuna umanitarja f'Gaza. Il-Prim Ministru Robert Abela ċenna żjara li jagħmel fil-kamp ta' refuġjati fil-Ġordan. Qal li f'dan il-kamp seta' jara l-ġenerożità li qed joffri l-Ġordan u sitwazzjoni mhux faċli ta' madwar 70,000 refuġjat li nofshom huma tfal. Dr. Abela ħabbar li l-Gvern Malti se jkun qed jgħin lil dawn ir-refuġjati biex il-Ġordan ikompli jagħmel dan ix-xogħol siewi. Matul di-żjara wkoll ħabbart li l-Gvern Malti se jkun qed jassisti l-operat ta' dan il-kamp ta' refuġjati u bekk lil dawn il-persuni infushom permezz ta' għotja finanzjarja. Pajjiżna huwa impenjat li jibqa' jagħti sur President enfasi importanti lejn ir-relazzjonijiet diplomatiċi tagħna ma' pajjiżi oħra nibqgħu pont għal paċi u din nenfasizza llum iktar minn qatt qabel u pajjiż favur id-dialogu u pajjiż favur id-diplomazija.